Il-garanzija tal-Partit Laburista hija differenti minn dak li qed isir illum għaliex ser tkun qed tara li l-persuni b'diżabilità kollha f'Malta u Għawdex ikollhom residenza u kura fil-komunità fost l-oħrajn fi djar residenzjali żgħar. John Peel mill-laqda tal-ġenituri ta' persuni b'diżabilità jgħid li sa issa għalkemm kien hemm avvanzi xorta hemm persuni jistennew għall-għajnuna. Naturalment, again huwa mimlija, mhumiex biżejjed, hawn ħafna nies li qegħdin jistennew. Qal il-proposta li qed jagħmel il-Partit Laburista ta' tiserħan il-moħħ lill-ġenituri ta' persuni b'diżabilità. John Peel żied jgħid li jemmen li l-mod li bih qed jitkellem il-Partit Laburista huwa wieħed ta' sustanza. Bniedem iserraħ naqra rasu iżjed għax jaf li it's going to happen. Issa maybe mhux illum jew għada pitada, imma eventually it is on the process at happening. Allura bniedem iserraħ rasu iżjed. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar ukoll li gvern ġdid ma jintaxxax il-flus li l-ġenituri ta' persuni b'diżabilità iħallu għal uliedhom. Dawn jitpoġġew fit-trusts, fondi li jkunu mexxija minn professjonisti u regolati mill-Istat. Hija importanti ħafna meta nafu li ħantuhom naqra preferential treatment għal it-tfal, speċjalment meta jkunu jirtu xi flus u ħajużawh pereżempju biex ikunu għall-aħjar tagħhom fid-djar, allura hemmhekk hija ħafna. Għax hemm differenza milli jirtu flus u jħallsu t-taxxa għax kemm se jonqsilhom.